Il-profeziji ħabbru li f'Betlem kellu jitwieled il-Messija, imma dan kif sejjer iseħħ jekk Ġuseppi u Marija kienu joqogħdu f'Nażaret. Alla jinqeda bl-editt li ħareġ Kirinu, il-kap ta' Ruma li kien jikkmanda l-Art Imqazza. U l-editt kien ċar illi kulħadd kellu imur jagħmel iċ-ċensiment fid-dar li huwa ġej minnha. Ġuseppi li kien ġej mid-dar u mill-familja ta' David, u David twieled f'Betlem u ġie midluk sultan f'Betlem, allura Ġuseppi flimkien ma' martu Marija minn Nażaret marru Betlem. Hemmhekk isibu il-postijiet mimlijin. U allura Ġuseppi fejn sejjer jgħaddi il-lejl tiegħu biex jiġri, jistenna li jiġri dak li fil-fatt ġara? Il-Grek jgħidilna l-kelma juża l-kelma katalima. X'inhija katalima? Katalima jfisser post fejn il-vjaġġaturi kienu jserħu il-bejjem tagħhom u huma stess jgħaddu il-lejl hemmhekk. U allura għalhekk huwa ċar illi f'dak il-post kien hemm il-maxtura fejn Marja wara li tweldet it-tarbija fisqieta u qeddita fil-maxtura. Il-maxtura huwa l-post li minnu jieklu il-bejjem. Betlem bil-lugdi tfisser dar il-ħobs. U Ġesu qiegħed imqiegħed fil-maxtura il-post li jieklu. Aktar il-qudiem dan Ġesu meta kiber huwa stess jgħidilna ġismi huwa ikel tas-sew. Imma hawnhekk nixtieq inżid xi ħaġa. Betlehem bil-Arbi fisser ukoll dar tal-laħam. Iva, Ġesu sar laħam għalina kif jgħidilna b'wisq tajjeb San Ġwan fil-prologu u l-verb sar bniedem. San Ġwan flok il-kelma bniedem juża l-kelma sarks, laħam, anke bil-Latin karo. Mena Betlehem tfisser ukoll dar tal-laħam għax Ġesu sar laħam jew ikel għalina, ikel ħobs u ikel laħam. O kemm hija xxurtjata din il-belt illi laqet fija l-Emanueli Alla-mana dak li ġej mħabbar. Dan huwa l-veru miliet jekk aħna nilqgħu fil-qalb minn tagħna f'Betlehem tagħna il-dan Ġesu.